Mela isimgħuha intom il-parabola ta' dak li ħareġ jisra. Kull min jisma' il-kelma tas-saltna u ma jifhimiex, jersaq il-ħażin u jisraqlu dak li jkun inżera f'qalbu. Dan huwa dak li nżera mal-mogħdija. Dak li nżera f'art kollha blat huwa dak li jisma' l-kelma u jilqaħħa minnu fih bil-ferħ. Imma eruq ma jkollux fih innifsu u għalhekk ftit idum, imbagħad jiġi fuq l-awġ jew isib min iħabbtu minħabba l-kelma u malajr jitfixkel. Dak li nżera qalb ix-xewk huwa dak li jisma' l-kelma iżda l-inkwiet żejja tal-ħwejjeġ tad-dinja u l-ġibda għal ġid tal-art joħonqulu l-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dak imbagħad li nżera f'art tajba huwa dak li jisma' l-kelma u jifhimha u tassew u jagħmel il-frott. Dan jagħmel 100, dak 60 u l-ieħor 30. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm tisma' b'attenzjoni il-kelma ta' Alla? Alla hu dejjem lest biex ikellem lil kull wieħed u waħda minna u biex ifhemna din l-istess kelma tiegħu. Il-parabola ta' Ġesu hi twissija għal dawk li jisimgħu u jxandru l-kelma tiegħu. X'jagħmilna indifferenti u traskurati għall-kelma ta' Alla? L-inkwiet żejjed għal bosta affarijiet. Dan jista' jiddistrattana minn dak li hu tassew importanti u li jiswa. Li nħallu l-moħħ u l-qalb tagħna jiġu kkunsmati b'affarijiet materjali. Hawn faċilment nittaqlu u anki nedew b'affarijiet li mhumiex it-teżor etern li hu Alla innifsu. Il-kelma ta' Alla tqabbad l-eruq fil-qalb tagħna meta aħna ikonna qalb li lesta li tirċevija. Qalb doċli li lesta tisma' dak li Alla għandu xi jgħid. Il-ħsad huwa żgur. Fil-waqt li xi żerriegħa ser taqa' fil-mogħdija jew fejn hemm ftit ħamrija u qatt ma tikber, anki wkoll fejn hemm ix-xewk li mbagħad jifgaħħa, madankollu il-ħsad jasal ukoll. Is-serrija li taqa' f'art tajba fil-qalb li hi lesta tagħti widen ser taħsad ħafna frott. Inti lest titgħallem dwar il-verità ta' Alla u ħerqan biex tagħmel minnha ħafna frott ta' għemejjel tajba u tħalli xi ħaġa żommok milli tinfetaħ kompletament għal din il-kelma bil-ferħ u bl-ubbidjenza li tiġi mill-fidi. Mulej, enni nasses u nħares il-kelma tiegħek li jien tħawwilt fil-qalb tiegħi, ħalli l-ebda dubju jew tentazzjoni ma jżommuni milli nemmen fik u nobdik. Għatini li nagħmel il-frott b'abbundanza fis-servizz tiegħek u tħalli qatt li jiena nibża milli nitkellem fuqek mal-oħrajn u naqsam magħhom l-aħbar it-tajba tal-Vanġelu tiegħek. Amen.